Għaddew 3 ġimgħat u ma nafux x'sar mit-tifla. Kliem taqsim il-qalb mill-foster mother ta' tifla illi ġiet irrappurtata nieqsa madwar 3 ġimgħat ilu. It-tifla li għandha 7 snin ġiet irrappurtata nieqsa mill-familja illi tieħu ħsiebha. Huwa maħsub li t-tifla ivvjaġġat illegalment flimkien mal-om bioloġika tagħha li kellha aċċess mhux sorveljat għaliha għal numru ta' sigħat nhar ta' Sibt u nhar ta' Ħadd bħala parti minn pjan ta' integrazzjoni mill-ġdid. Il-foster mother tat-tifla irrakkontat kif it-tifla ilha magħhom għal dawn l-aħħar 6 snin u nofs minn mindu kellha ftit xhur biss. Spjegat kif bħala familja għandhom bond kbir ma' din it-tifla, deskritta li għandha karattru ferriħi ħafna. Il-ħamis li għadda l-Ministeru tal-Familja fi sqarrija qal li l-om tat-tifla kienet ikkuntattjat lid-Direttorat għal Kura Alternattiva fit-12 ta' Ottubru wara li l-om bioloġika naqset milli tirritorna lit-tifla d-dar. Immedjatament is-social workers żaru id-dar tal-om bioloġika fejn sabu il-bieb imsakkar. Kien dak il-ħin illi jagħmlu rapport lill-Pulizija. Dakinhar stess il-Pulizija infurmat lid-Direttorat li l-om bioloġika kienet intraċċata f'pajjiż Ewropew, iżda għadha trid tinstab. Il-foster mother tinsab inkwetata ferm minħabba l-fatt li wara 3 ġimgħat għadha ma tafx sar minn din it-tifla. Kif l-għada li telqet minn għandhom il-kuntatt bejniethom waqaf għal kollox. Hemm bżonn li jkollna tweġiba għax dawn huma affarijiet li lilna qed ikissruna. It-tem tgħid dillhom.